il-famuża bakkanale li ddoq il-banda Kontorġieru f'dan il-kunċert tal-lejla. Signori, applausi li tennu Charles Vincenti, il-banda Kontorġieru, direzzjoni ta' Surmas James Chapel, li għamil l-arranġament, signori, l-arranġament li għadda għasmajna kien proprio ta' Surmas Chapel. Il-tema Paċi Ferris ta' Monsignor Swid Varistiku l-isem Ir-Rabat ta' San Paolo. Miktuba għal-banda Kontorġieru l-Surmas Chapel fl-okkazjoni tas-sena Pawlina. Swid ferma movimenti li tiskrivi xeni storiċi Pawlini li seħħu propju f'dan il-lokal.
Signori, applausi li Tenur Charles Vicenti, il banda Conturgini, għandek għal-minuta nabad kompożizzjoni ta' Carmen Bucci.